B'investiment ta' aktar minn €1,000,000 beda xogħol fuq riġenerazzjoni ambjentali fil-ġnien ta' Kalċi f'Marsa Xlokk, żona ta' madwar 6,500 metru kwadru se tinbidel f'żona ta' afforestazzjoni bilan li tissaħħaħ il-biodiversità u jinħoloq spazju miftuħ għal pubbliku. Il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli qalet li dan il-proġett jiforma parti minn numru ta' inizjattivi biex jindirizzaw sfidi ambjentali u jisaħħu l-ekosistema. Qalet li dan il-proġett huwa mirat biex jisaħħaħ il-biodiversità u joħloq ekosistema aktar b'saħħitha u reżiljenti fil-komunità. Qegħdin nitkellmu dwar spazju ta' 6,500 metru kwadru bejn Project Green flimkien mal-Kunsill Lokali se nkunu qegħdin noħolqu ġnien ġdid li jinsab qrib ħafna tar-residenti ta' Marsa Xlokk u bekk nibqgħu noħolqu aktar spazji qrib ir-residenti u żoni urbani. Il-Project Manager tal-proġett Christian Nikolic irrimarka kif dan il-proġett se jkun qed jindirizza tibdil fil-klima bitħawil ta' madwar 195 siġra u 105 arbuxelli li mistennija jikkontribwixxu wkoll għat-tnaqqis tal-emissjonijiet. Il-Ministru għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzotto Pardi qal li dan il-proġett juri kif il-fondi Ewropej jistgħu jintużaw biex jinħolqu spazji naturali aċċessibbli li jtejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies. Il-proġett huwa parti mill-Community Greening Grant Scheme u huwa finanzjat minn fondi tal-Unjoni Ewropea.